deċisiva u impenjattiva. Hekk iddeskriva s-sena 2020 il-Prim Ministru Robert Abela waqt intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu. Waqt din l-intervista l-Prim Ministru Robert Abela irrimarka d-deċiżjonijiet ewlenin li kkaratterizzaw din l-aħħar sena sa mill-bidu ta' tmexxija tiegħu. Semma fost oħrajn il-proċess ta' ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija u l-qbil fuq il-Prim Mħallef Market Kuti. Avukat tal-Istat ġdid, Avukat Ġenerali ġdid. Bdilna l-metodu ta' kif jinħatar semmejt il-Prim Mħallef kif ukoll il-ġudikatura. Ara kemm għamilna bidliet saħħaħna l-Kummissjoni Permanenti kontra il-korruzzjoni. Il-Prim Ministru semma wkoll il-bidliet li għamel pajjiżna xprunati mir-rakkomandazzjonijiet tar-rapport tal-Moneyval. Implementajna il-bidliet illi kienu tresqu qudiemna mill-Moneyval. Infakkar hawnhekk snin mill-2012 il-Moneyval tipproponi bidliet riformi li kellhom isiru f'pajjiżna, aħna konna l-Gvern li dak li ġie mitlub li jsir implementajnieh. U llum nemmen li qegħdin fi triq illi aħna nissodisfaw dak kollu li talbitna l-Moneyval sabiex din is-sena sa ftit ta' xhur oħra ikollna r-riżultati li nixtiequ l-istess dwar il-Greko. Il-Prim Ministru spjegaw wkoll kif dan kollu seħħ fil-kuntest ta' pandemija li paralizzat lid-dinja kollha. Saħaq kif dan iż-żmien dan kien il-Gvern li dejjem batt messaġġ ta' tama u kuraġġ anke permezz tal-miżuri li ħabbar. Fost oħrajn semma l-għajnuna tal-1,000,000 euro li ser tingħata lil dawk li kellhom jalqu l-istabbilimenti u l-bars tagħhom. Irridu naċċettaw iva hemm minijiet għaddej minn dbatijiet u għaldaqstant l-allokazzjoni ta' din is-somma se tkun qiegħda tgħin biex wieħed inaqqas minn dawk il-biżijiet. Dwar l-immigrazzjoni, il-Prim Ministru saħaq kif hawnhekk ukoll il-Gvern ħa pożizzjoni b'saħħitha ħafna u li waslet għal riżultati sbieħ. Fil-fatt spjega kif dan kien is-sajf rekord bl-inqas rata ta' waslit ta' immigranti irregolari. F'dan ir-rigward Dr. Abela fakkar kif il-Gvern mhux talli ma sabx spalla fl-oppożizzjoni iżda saħansitra sab minn beda jipprova jitfhom il-ħabs. Min-naħa l-oħra dan il-Gvern għenu wassal ftehim kollettiv aħjar għal forzi armati ta' pajjiżna u l-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Mela bil-priġunerija aħna nitkellmu mas-soldati tan ħana natkellimna blaqwa ftehim kollettiv li qatt sar u sens ta' sodisfazzjon li jkollok imbagħad huwa meta inti tirċievi. Fost oħrajn irċivejt messaġġ mill-membri tal-P61 tal-Petrol Boat li qalu nassa fim neżat issa don kif irċivew l-ewwel ċekk bil-ftehim kollettiv ġdid, issa fim neżat dal-ftehim kollettiv xi jfisser għalina għax apprezzaw iż-żieda kemm kienet u hekk jixirqilhom. Intant il-Prim Ministru semma kif l-isfida ewlenija bħalissa hija li jitlaqmu kemm jista' jkun nies bil-vaċċin kontra l-COVID-19. L-isfida immedjata issa tal-lum hija li nlaqmu kemm jista' jkun mill-poplu tagħna malajr u hemmhekk diġà bdiet il-ħidma pjan koordinat immexxi mid-Deputat Prim Ministru mill-awtoritajiet tas-saħħa tagħna kruċjali li jitlaqmu nies kemm jista' jkun malajr. Il-Prim Ministru tem l-intervista tiegħu jitkellem dwar l-importanza tal-aqda f'pajjiżna. Saħaq kif din l-aqda deret ċara f'din l-aħħar sena li għaddiet fuqna hekk kif kien hemm bżonn ta' sagrifiċċju li kulħadd jixbed ħabel wieħed. Għal is-sagrifiċċji saru minn kulħadd għal ġid tas-soċjetà. Daw l-aħħar xhur kellna poplu li kien maqut. Partikolarment minn Marzu li għadda fejn dik il-pressjoni li ġiet fuq il-pajjiż setet kisret pajjiż minflok nemmen lillum 10 xhur wara qegħdin b'saħħitna bħala pajjiż aktar milli konna f'Marzu li għadda.